Jew verament nroddu ħajr lill-Alla llejla għad-don tal-ordinazzjoni saċerdotali. Il-Vanġelu li għadna kif smajna jekk tiftakru spiċċa b'ton pożittiv ħafna, ton sabiħ ħafna. Lil Pietru Ġesu jgħidlu millum il-qudiem tkun taqbad in-nies, fi kliem ieħor tkun ittella n-nies mill-baħar. Fi kliem ieħor tkun tgħin lin-nies jgħixu, in-nies jilħqu l-milja tal-ħajja tagħhom, jgħixu ħajja kuntenta. Dan li jixtieq Ġesu. U lil Pietru għalhekk sejjaħlu. U wara Pietru sejjaħ lil ħafna nies oħra, u lilna s-saċerdoti, u lilna l-koll insara, il-koll kemm aħna, imma b'mod speċjali aħna s-saċerdoti. Aħna msejħin biex ngħinu lil bnedmejn joħorġu mill-baħar. Il-baħar huwa sinjal tal-mewt. Fl-Iskrittura l-baħar hu dejjem sinjal tal-qerda, tal-waħx, tal-baħ, tad-distruzzjoni. Ġesu jixtieq nies li joħorġu in-nies mill-baħar. U aħna nafu li forsi l-Knisja weħeda llum. Il-Knisja weħeda llum. Għadha tgħajjat, għadha tisħaq, għadha tokrob favur il-bniedem. Favur il-bniedem mill-bidu nett tal-ħajja sal-aħħar nett tal-ħajja. Il-Knisja weħeda. U għalkemm weħeda, għalkemm weħedna ma jfissirx li m'għandniex raġun. Mhux dejjem il-maġġoranza għandha raġun, mhux dejjem min jgħajjat l-iktar għandu raġun. Ġesu jixtieq illi aħna s-saċerdoti ngħinu n-nies joħorġu mill-baħar tal-mewt, mill-baħar tal-qerda, mill-baħar tad-dwejja, mill-baħar tad-depressjoni, mill-baħar tan-negattività. Aziz Matthew, il-Vanġelu li inti għażilt bil-qari kollu ta' din iċ-ċelebrazzjoni jitkellem dwar id-dinamika tas-sejħa ta' Alla, fi kliem ieħor dwar x'ifisser Alla jsejjaħ lill-bniedem, x'ifisser Alla jsejjaħ lilna s-saċerdoti u x'ifisser Alla lilna jsejjaħ lilna l-lajċi, x'ifisser meta ngħidu Alla jsejjaħlek. Alla sejjaħlek għal ħajja miż-żewġa. Alla sejjaħli għal ħajja saċerdotali. Alla sejjaħli għal ħajja konsagrata. Alla sejjaħli għal istitut sekolari. Alla sejjaħli għal ħajja reliġjuża. Xi ġifieri Alla jsejħilna? Mela nafu għalfejn isejħilna. Alla lilna kollha kemm aħna jsejħilna għal ħajja. Għal ħajja, għal dak li hu sabiħ, għal dak li hu veru, għal dak li jibqa' l-etern. Imma kif inkun naf kif Alla jsejħilna? U inta żilt din il-ġrajja sabiħa mit-Testament il-Ġdid li hija marmuta ħafna wkoll mal-episodju mal-ġrajja tas-sejħa ta' Samwel fl-Antik Testament u marmuta wkoll flimkien għat-tisħiħ tal-personalità tal-fidi tagħna, tal-persuna spiritwali tagħna, is-silta li għażilt mill-Ittra lill-Efesin. Il-Vanġelu beda li għadna kif smajna f'dak iż-żmien il-kotra, il-ħafna, il-moltitudni kienu jrossu fuq Ġesu biex jisimgħu il-kelma tal-Alla. Il-bniedem, il-bnedmin għandhom bżonn jisimgħu il-kelma tal-Alla. Aħna għandna bżonn nisimgħu il-kelma tal-Alla. Anke min ma jafx illi għandu bżonn. Xorta waħda jħoss vojt, iħoss mistoqsijiet, domandi ġewwa qalbu li ma jafx kif jirrispondi. Aħna għandna l-grazzja, għandna d-don li jiltqajna mal-kelma tal-Alla. Għax din il-kelma tirrispondi għal ħafna xewqat u bżonnijiet li hemm fina, li hemm f'qalbna. Allura kien hemm din il-moltitudni kbira, din il-kotra kbira li tixtieq tisma' l-kelma. Min naħa l-oħra kien hemm grupp ta' ħaddiema, kien hemm grupp ta' sajjieda fosthom Pietru. Kienu qegħdin fuq xogħolhom. Ma kinux qegħdin fit-tempju, ma kinux qegħdin fil-Knisja, ma kinux qegħdin
f'kantuniera jitolbu miġburin fit-talple. Imma fuq ix-xogħol, il-ġurnata tax-xogħol tagħhom, il-ġurnata tas-sajt tagħhom. U l-Vanġelu jgħaddi mill-ewwel, jaqbes mill-ewwel għal dialogu bejn Ġesu u Pietru. Filli l-kelma qed tkellem lil kulħadd, il-kotra kollha mixja wara Ġesu biex tisma' l-kelma, u filli l-Vanġelu jiffoka fuq dialogu personali, intimu, bejn Ġesu u persuna partikulari, Pietru. Il-kelma talla tkellem iva lil kulħadd, imma tkellem lil kull wieħed u lil kull waħda minna singolarment, personalment. Il-kelma talla tkellem lili, tkellem lilek, lilna, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. U allura jgħidilna l-Vanġelu illi wara li Ġesu tela fuq id-dajsa ta' Pietru u għamel il-pritka tiegħu lil kulħadd, jibda jitkellem ma' Pietru u jgħidlu aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbik. Ġesu jibda bis-singularu jkompli bil-plural. Aqdef il-barra fil-font. Pietru huwa il-kap tas-sajda. Pietru huwa l-kap, huwa dak li jmexxi id-dajsa, dak li jmexxi il-Knisja. U kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajd. U Pietru wara li jkun għamel lejl sħiħ jistat flimkien ma' sħabu fuq l-għadira tal-Galilija bħal f'ħafna ibħra is-sajd isir mal-lejl u mhux binar. Wara li kien għamel lejl sħiħ jistat flimkien ma' sħabu u ma qabad xejn, idur fuq Ġesu u jgħidlu Mallem. Interessanti l-kelma, Mallem. Għamilna lejl sħiħ nistadu u ma qbadna xejn. Fi kliem ieħor Pietru lil Ġesu rid jgħidlu aħna għadna ġejjin wara falliment. Aħna għadna ġejjin wara esperjenza negattiva. Aħna għadna ġejjin minn ħafna ħidma, ħafna impenn, ħafna xogħol, imma dan ma sewa għal xejn. Ħafna drabi din hija s-sensazzjoni ta' ħafna minna. Kemm nimpenjaw ruħna bix-xogħol, kemm nimpenjaw ruħna niddedikaw lil nfusna għal bżonnijiet tal-familja, aħna s-saċerdoti, kemm nimpenjaw ruħna għal bżonnijiet tan-nies, għal bżonnijiet tal-parroċċa, għal dak li jitolbu minna. Kemm il-jieli ta' xogħol swew għal xejn. Interessanti ħafna x'ikun kellu jkun dan il-falliment. Kella tkun din il-frustrazzjoni ta' Pietru. Kella tkun forsi dan id-dwejja u din ir-rabja ta' Pietru li ma qabad xejn. Illi jagħmel il-pass u jisma' minn Ġesu u jagħmel dik il-ġennata. Għax kienet ġennata li toħroġ tistat fid-dawl tax-xemx. Kienet ġennata għas-sajjieda tal-għadira tal-Galilija illi inti tisma' minn rabbi, minn mallem u mhux mill-esperjenza ta' ħafna snejn ta' xogħol, ta' professjoni, ta' sajt. Kienet ġennata. Interessanti ħafna għax Alla kultant jinqeda bid-dwejjaq tagħna, bil-fallimenti tagħna, fejn ma naslux aħna, biex imbagħad ikollna il-kuraġġ li niddubitaw minn dak li dejjem għamilna, minn dak li s-soltu nagħmlu, minn dak li dejjem wettaqna bil-modi tagħna kif jidrilna aħna u nippruvaw modi ġodda imdawlejn, stimulati minn din il-kelma li nisimgħu. U Pietru min naħa l-waħda ifrustrat għax ma qabad xejn lejl sħiħ. Min naħa l-oħra imħawwat u mgerfex mill-kelma ta' Ġesu li tiċċelinġjah biex jagħmel xi ħaġa differenti minn tas-soltu
Pietru jgħid dik il-kelma hekk sabiħa. Għamilna lejl ma qbadna xejn. Imma fuq il-kelma tiegħek, jiena nitfa' xbik. Għalfejn bdejt din riflessjoni propju billi edna illi dan il-Vanġelu jidħol fid-dinamika tal-vokazzjoni. Jidħol fil-fond ta' dialogu ta' bejna u bejn Alla. Jurina xi ġifieri Alla li jsejħilna. Alla jista' jsejħilna fuq il-fallimenti tagħna, fuq il-frustrazzjonijiet tagħna, fuq fejn aħna ma wasalniex. Hemm propju fil-post fejn aħna nħossuna l-iktar falluti, l-iktar li ma rnexxejniex, propju hemmhekk Alla jidħol fl-istorja tagħna. U forsi aħna hemmhekk inkunu l-iktar flessibbli, aħna hemmhekk inkunu l-iktar vulnerabbli, l-iktar dgħajfa, l-iktar bla tama. U forsi hemmhekk aħna nazzardaw nagħmlu att ta' fiduċja, nagħmlu qabża fid-dlam kif jagħmel Pietru. U nobduh lil Mulej Ġesu, u nobduha il-kelma tal-Mulej Ġesu. U ngħidu dak li qed tgħidilna int m'għandux jaqsam xejn mad-drawwiet tagħna. Dak li qed tgħidilna int m'għandux jaqsam xejn mal-loġika tagħna, mar-raġunament tagħna. Dak li qed tgħidilna int huwa ġennata. Imma għax qed tgħidu int, aħna ħanitfgħu xbieq. U jiġri dak li Pietru ma stenniex li se jiġri. Qabda kbira ta' tant li jimlew mhux dajsa waħda imma tnejn. Fuq il-kelma tiegħek nitfa' xbieq. Il-frott tal-kelma, meta l-kotra li kienet tross fuq Ġesu tisma' l-kelma u tħalli l-kelma taffettwa, tinfluwenza il-ħajja tagħha din il-kotra, kull wieħed u kull waħda minna inkunu nistgħu bħal Pietru nistaġbu meta aħna wkoll noħorġu mill-abitudni tagħna, mid-drawwiet tagħna, huma li min huma jistgħu jkunu drawwiet ta' email fil-familja, drawwiet ta' relazzjonijiet bejnietna, imma jistgħu jkunu wkoll drawwiet konsolidati tagħna, tal-pastorali tagħna, tal-ħidma tagħna. Nagħmlu dejjem kif għamilna, skont il-loġika u l-kalkoli tagħna. Meta aħna noħorġu minn din l-abitudni, minn din id-drawwa li kultant talaqna taqfilna u tiffossilizzana. U fuq il-kelma ta' Ġesu nagħmlu att ta' fiduċja, nagħmlu qabża fid-dlam. Dawn ikunu ir-riżultati. Dan ikun il-frott. Żewġ dgħajjes mimlija bil-ħut. Ir-reazzjoni ta' Pietru. L-ewwel jgħidlu mulej, l-ewwel jgħidlu mgħallem, għamilna lejl sieħu ma qbadna xejn. Issa jgħidlu mulej. M'għadux mgħallem biss Ġesu. Imma m'għadux rabbi Ġesu, imma jsir il-mulej, is-Sinjur, il-kurjos. Dak li huwa s-sit ta' kollox. Pietru jarfu bħala s-sit ta' kollox. Jinżel għal-kubteħ quddiemu Pietru u jgħidlu dbiet minni, itlaq minni għaliex jiena mitneb. Interessanti il-mod ta' kif Ġesu jarraf lil Pietru, jarraf lili, jarraf lilna il-verità tagħna. Mhux billi jippunta subajh, mhux billi jakkużana, imma billi jimlina bid-doni tiegħu. U huma d-doni tiegħu li jridu jenuna narfu x-xejn tagħna. Quddiem Alla Aziz Matthew, mhux importanti li tkun perfett, mhux importanti li nkunu perfetti. Quddiem Alla l-importanti u li nkunu aħna, li nkunu veri, li nkunu sinċiri. Pietru li Ġesu jgħidlu il-verità tiegħu lejl sieħ ma qbadna xejn, lejl sieħ ma qbadna xejn. Pietru jgħidu l-verità tiegħu dbiet minni għax jien midneb. Kif ma nistax jien inkun parti minnek, inħossni l-bogħod wisq minnek. U Ġesu. Dik il-kelma qawwija li nsibuha diversi drabi fil-Vanġelu. La tibżax.
La tibżax. Għaliex la tibżax? La tibżax mhux għax għandek kapaċitajiet straordinarji. La tibżax mhux għax għandek fidi kbira fija. Qiegħed jgħidu Ġesu lil Pietru. La tibżax għax jien għandi fiduċja kbira fik. La tibżax għax jien se nkun miegħek. La tibżax għax jien ħtartek, jien għażiltek, inti tiegħi. La tibżax. Dik il-kelma la tibżax, aħna ma nibżewx, mhux għax għandna poteri jew għandna kapaċitajiet aħjar minn taħt ieħor, le. Aħna ma nibżewx għax Ġesu għandu fiduċja fina, fiduċja f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Fiduċja b'mod partikolari f'dawk li għażel għalih biex ikomplu miegħu u bħalu ixandru l-aħbar tal-ħajja. Tal-ħajja mhux biss li ġejja, dik ukoll, imma ta' din il-ħajja. Din il-ħajja u li ġejja huma kontinwazzjoni tad-don, tal-imħabba, tar-rigal li Alla għamel meta għamilna, meta ħalaqna. Ew nitolbu lil Mulej il-lejla u jagħtina dan id-don kbir ta' dan il-ministeru taħuna li dal-waqt ikun midlowk ordnat saċerdot. Ew nitolbuh lil Mulej biex jagħtina li qatt ma noħorġu minn dan il-kuntest tad-dialogu miegħu biex inħalluh ikellimna permezz tal-kelma tiegħu. Qed ngħixu f'dinja aljenata, f'dinja fejn dak li jgħod mhux dak li hu, imma dak li jidher. Dak li jgħod mhux dak li hu, imma dak li huwa apparenti. Imma fl-istess waqt il-bniedem mhux kuntent, il-bniedem iġor fih kontinwament pace. Qisu kulħadd kollha kemm aħna niġru wara xi ħaġa li ma nafux x'inhi. Qisu kollha kemm aħna nfittxu lejna imma ma nistgħux insibuh. Ew nitolbu lil Mulej biex nibqgħu f'dan id-dialogu. Id-dialogu li jippreżentalna l-Vanġelu tal-lum, id-dialogu li jippreżentalna l-ewwel qari tal-lum. Għandna l-istess dinamika li kien hemm fil-Vanġelu. Ew nitolbu lil Mulej biex aħna wkoll bħal Samwel narfu meta jkunu li qiegħed isejħilna. Narfu b'sinċerità, b'awtentiċità, b'verità, id-djufija tagħna. U fl-istess waqt narfu il-kobor tal-imħabba u tal-gratuità tiegħu magħna meta jdur fuqna u minkejja l-limiti tagħna ikellimna, minkejja l-limiti tagħna jinqeda bina, minkejja d-djufijiet tagħna jgħin persuni joħorġu mill-baħar ta' dwejjaq u tal-mewt. Ippermettuli ngħid kelma żgħira waħda biex insellem lil grupp ta' Taljani li hawn hawnhekk li ġew mill-parroċċa fejn kien hemm Matthew din l-aħħar sena u fejn Sir Imur issa jekk Alla jrid wara l-ordinazzjoni. Accogliamo con gioia il parroco Don Alessandro con il gruppo che è venuto con lui dalla parrocchia dei protomartiri romani di Roma, dove Matthew ha svolto il ministero diaconale durante quest'anno e continuerà a svolgere il ministero presbiterale nel futuro, Dio volendo. Grazie della vostra presenza qui con noi, grazie del sostegno e dell'aiuto che avete dato e che continuerete a dare a Matthew nel futuro. Ecco, vi accogliamo nella nostra assemblea, anche se purtroppo non si capisce tanto della nostra lingua, però una parola qua e un'altra parola là, uno almeno può mettere come un puzzle, no? Alcuni pensieri o riflessioni che ho condiviso con questa assemblea questa sera. Grazie della vostra permanenza, del vostro accompagnamento e grazie della vostra preghiera.